5000 persuna ħarġu mir riskju ta' faqar u esklużjoni soċjali. Jikonferma dan tarif tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li wera kif it-tnaqqis ta' dawk f'riskju ta' faqar meta mqabbel mas sena 2013 huwa mifrux fuq diversi livelli. Dan ir-riżultat jikkontrasta bil-kbir ma' dak li ġara fl-aħħar amministrazzjoni meta l-persuni f'riskju ta' faqar u esklużjoni soċjali kienu żdiedu bi 18 anke jekk kienu wedu lill-Unjoni Ewropea li se jonqsu b'6500. Meta reagisċa għal din l-aħbar, il-Ministru tal-Politika Soċjali Michael Farrugia għalb b li b'daw jidru iktar minn qat qabel il riżultati tal miżuri li xal gvern. Il-ċifri jitkelmu għahedum, il-ċifri għetjatu riżultati l-inizjattivi il-li il-gvern fl-awel sena diġa b'daw jgħatu rizultati pozittivi. Sentej tawara, wala, al 2011, al 2016, yoğurain, toxtennu, Saudi, ta' wara, u għallu għetni referu għal-2015 u l-2016, għad it-tieħdu diversi inizjattivi uħrajn illi jgħinu l-familji Maltin u għawċin u għallu għetni stennu illi dak illi għet nibnu fuq u fuq pedamenti sodi u saj komplijatu rizultati pozittivi għal-familji Maltin u għawċin. Spikkat jista faqar fost il-Zaza fejn fl sentejn ta' din l-amministrazzjoni l-ammont na' għaz 3000 Aktar minn 20.000 persuna tneħħu minn situazzjoni ta' ċaħda materjali, fil-waqt li s-sena li għaddiet dawk li kienu f-situazzjoni ta' faqar assolut naqaz bit minn 1516. L-uniku zida kienet il-reġistrata fost l-anzjani li meta sar l-istħarriċ kienu għadu ma bdow igawdu għawdu mizzidit fil-pensjoni. Intant jirriżultaw koll li fl-ewwel sentejn ta' din l-amministrazzjoni idħul disponibbli ta' familja medja tjieb b'2500 euro, kważi 25% aktar miż-żieda osservata fl-aħħar ta' tal-amministrazzjoni preċedenti. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Cikluna għall is suċċess u r-riżultat tal-ewwel budget sa' dan il-Gvern Alek, iħares l-qoddim l-budgets li segwaw itejbu dan il-rizultat fil-waqt li dak li jmiss jkun iffokat iktar fuq personi vulnerabli. Issa, izjiet u izjiet, etni preparaw budget li bil-gvern u l-Prim-Ministru jgħat jgħajt bieċar li iktar min qatt qabel sa niffokaw fuq illi il-ġit li għaw jibqa jinfirex kemm jistajkun u bekk jgħas il-faqar.